Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħuti l-eżis, illum qegħdin nofru din il-Quddisa għar-Roħ Awgusta Hogan. U biex nitħejjew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dawa qrubna lejkom is-sir ta' dejjem, u għamil li naqdu ruħna għas-servizzi tiegħek, billi nfittxu dejjem dak li waħdu hu meħtieġ u nagħmlu emejjel ta' mħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-lezzjoni tkun ġens ikkonsagrat lil mulej Alla tiegħek. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem lil poplu u qal: illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-preċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u bruħek kollha. Int ġelt lil mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-preċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġielek tagħti l-kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triektom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu il-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa, ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek la tħallinix għal kollox. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej.
Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Issa u iż-żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb il-lajrek u wobgħod il-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom ħobbu lill-għedewwa tagħkom u tolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax hekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan? Kunu mela perfetti, bħal hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ikompli ikellemna fuq l-imħabba. Ek l-imħabba hija waħda mill-aktar suġġetti li huma sensittivi, però fl-istess ħin huma jgħoddu għalina. U Ġesu x'qalilna llum, smajtu x'intqal, ħobb il-lajrek u wobbod il-għadu tiegħek. Dak x'kien jingħad fil-qabel. Jiġifieri titħobb il-nies ta' madwarek, però jekk hemm xi pajjiż kontra tiegħek, iva hemmhekk trid tobodu, però dawn id-distinzjonijiet ta' waħna huma m'għadhomx jgħoddu għal żmien Ġesu. U Ġesu xjgħid: ħobbu lill-għedewwa tagħkom u jtolbu għal dawk li qed jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. Issa din tgħiduli aħna forsi maħniex bħal dawn li forsi kienlhom l-għedewwa tagħhom. Però mingħajr ma nafu aħna għandna ħafna preġudizzi. Nibdew mill-preġudizzi ta' bejnietna, għax ta' dik il-familji huma mod u ta' dik il-familji huma mod ieħor. Għax ta' dak ir-raħal huma mod jew ta' dik il-parroċċa huma mod ieħor. U nibqgħu għaddejjin għax il-barranin u mhux barranin, għax il-klandestini li ġew Malta. U ħafna drabi ninsew li dawn huma bnedmin u li kulħadd hu bniedem. U din tara ġieli anke fuq il-postijiet tax-xogħol. Jgħidlek ħanġib 5 barranin ħalli tifranka l-flus. Jiġifieri għax hu barran itti ħanqas. ċerta mentalità ta' aħna u huma. Ejjew nitolbu l-mulej biex l-ewwel qabel kollox nirriflettu sew fuq dan, għax xi kultant anke preġudizzi żgħar fuq il-familja tagħna, fuq il-ġar tagħna, għax dak dejjem hekk, għax dik dejjem hekk. Mhux qed ngħid li ma ngħidux il-verità, il-verità importanti wieħed jaħdem skont il-verità. Però xi drabi aħna impoġġu dawn il-labels, dawn it-tikketti fuq ħadd ieħor u bla ma rridu nibdew nikkonsidraw il xi ħadd bħala inqas minna. Però kif qalilna il-vers ta' qabel il-Vanġelu jgħidilna issu iż-żmien it-tajjeb, issu iż-żmien tas-salvazzjoni. Għalhekk jiġi żmien ir-Randan. Ir-Randan jiġi għalina biex nifqu nirriflettu ftit. Ġifieri l-importanti mhux x'għamilna jew kif aħna bħalissa. L-importanti jew li nkunu konxi ta' dak li għaddejjin minnu, nkunu konxi tal-Vanġelu li għadna kemm qrajna, ta' dawn l-affarijiet li għadu kemm fakkarna Ġesu, u b'mod sempliċi jekk nindunaw li fil-qalb tagħna fil-kuntest tal-Vanġelu tal-lum
hemm xi kategorija ta' nies jew xi ħadd li aħna forsi qisu ħadu jew anqas minna, millum nippruvaw naħdmu biex dak il-preġudizzju li għandna nippruvaw insaħħuh. Għalhekk jew fiskiet nitolbu fuq dan jew inħallu l-mulej fakkarna jurinna anke xem fil-qalb tagħna u aktar ma npoġġu ħad-dawl aktar għandu ċans jikber u jiżviluppa l-aħjar. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa u resqu talb tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti. Ħoħsieb il-Knisja tiegħek mulej, nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-kol mod speċjali għal dawk fostna li forsi huma weġġejn minn xi ħadd, għatina l-grazzja li kif issuġġerejt int inħobbu lil kulħadd. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, dawk kollha qed segwuna permezz tal-internet, kun ma dawk l-aktar li forsi qed iħossuhom imweġġa minħabba l-imħabba. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ġeddidna mulej b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jistħoqilna l-ġid li niksbu bihom. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar l-mulej għalla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina id-drawwiet ħżiena, terfgħalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalġ reġrat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħl għaw minn tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, ftakar f'Awgusta. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu għati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla, biet tad-dinja ħenna lina. Talla neħidnu biet tad-dinja ħenna lina. Neħidnu biet tad-dinja għatina paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma waħda il-ġisem ta' Kristu.
baxxejt rasek b'umiltà minn dawk stess soffrejt l-għarfu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit jirfajt meta mitu jirxuxħajt jibassar tanin fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrid il-qimek u l-ħejn bimħabti rrid il-qimek u feddejn għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittin waħdek biss ħajtek ħajt xili biss leħnin u l-lejn Ġesu irrid il-qimek. Sajt bil-ġmiel u l-majestra baxxejt rasek b'umiltà minn daw stess soffrejt il-għarfu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit jirfajt meta mitu jirxuxħajt jibassar tanin fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrid il-qimek u l-ħejn bimħabti rrid il-qimek u feddejn għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittin waħdek biss ħajtek ħajt xili biss leħnin u l-lejn Ġesu irrid senatikum maneda menġid nitħobbun Allah u lil-xulxin min dan jarfukom lil-golinkom tiegħek jekk tħobbun Allah ħabejtkom waslet is-sija nissir qadis biex inti seba lill-liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-kol tiegħek biex dawk li tajtni jiexu l-kol tiegħek. Nitolbu. Xerred dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek u ġeddidna b'dawn il-misteri qaddisa. Inti għallimta l-preċetti tiegħek. Għatina dejjem il-għajnuna u s-salvazzjoni. Bi Kristu sidna jenu jiddu 3 fammarijiet li talbethomna Marija minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, Gometana l-Maltini, għafdarek ġenaħna, għaxiltit il-qana. Madonna ta' Pinu, u timek għana, ġenaħna nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.